Ftit sigħat wara li tnediet l-inizjattiva annwali Children's Dreams ġew maħtufa l-1780 xewqa ta' rigali għal tfal vulnerabbli. Il-ħolm ta' tfal din is-sena kien ivarja minn ġugarelli sa' biljetti biex jaraw il-film favorit tagħhom fiċ-ċinema u saħansitra xi kors f'xi dixxilpina jew snajja partikolari. Kif spjegat magħna d-direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva Remenda Grek, din il-kampanja tiżgura li tfal fil-bżonn iħossu huma wkoll il-ferħ li tirċievi rigal f'dan iż-żmien tal-miliet. Dawn huma tfal illi għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli, tfal illi esperjenzaw diversi trawmiet fil-ħajja tagħhom, tfal illi jew jgħixu f'kura alternattiva, jew inkella jgħixu fil-komunità mal-familja tagħhom, però aħna li nafu l dawn it-tfal u naħdmu magħhom nafu t-toqol tal-istorja ta' kull tifel u tifla. Allura inħossu li huwa d-dover tagħna anke bħala ċittadini li għalmenu f'dan l-ambjent u l-ispirtu anke tal-miliet li deħlin fih inkunu qegħdin ngħinu lil dawn it-tfal. Issa li fadal ftit anqas minn ġimagħtejn li fihom suppost ikunu nġabru r-rigali mweda kollha, Remenda Grek kellha appell għal dawk li ħadu sehem f'din l-inizjattiva. Issa li fadal ftit inqas minn 15 sabiex tagħlaq il-ġurnata li suppost nkunu ġbarna il-ħolm kollu jirriżulta li għad fadal ħafna ħolm li għad irid jinġabar. Allura l-appell tiegħi huwa għal dawk kollha illi pleġjaw, dawk kollha illi taw in-numru tagħhom u l-isem tagħhom biex jekk joġobhom iġibu ir-rigali, ġibuhom ġewwa l-uffiċċju tagħna ġewwa il-Mosta ħalli jkollna il-ħin kollu anke aħna li nkunu nistgħu inqasmu dawn ir-rigali. Grek kell appelli ieħor din id-darba sabiex il-Maltin u l-Awċin iferħu liż-żgħażagħ li jinsabu rikoverati l-isptar. Ġejna ikkuntattjati anke mill-isptar ta' Malta fejn ġejna informati illi hemm 20 ġuvni u tfajla illi bħalissa jinsabu rikoverati ġewwa l-isptar u naħseb ikun xi ħaġa sabiħa ħafna wkoll jekk anke aħna bħala ċittadini nkunu qegħdin ngħinu lil dawn iż-żgħażagħ biex fil-miliet illi probabbilment il-miliet ħajkunu qed iqattawh ġewwa l-isptar huma wkoll ikollhom rigal li jkunu jistgħu jifirħu bih. Kull min hu interessat li jgħin f'din l-inizjattiva jista' jidħol fuq il-paġna ta' Facebook Children's Dreams Malta u jagħmel kuntatt biex jingħataw aktar dettalji.